Żagħżugħ 20 sena li jismu ma jistax ixxandar fuq ordni tal-qorti jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li stupra lill-aħwa tiegħu minn ġenituri differenti u wkoll lill-oħtu bioloġika. L-allegati każi ta' stupru seħħew fl-aħħar 7 snin u l-imputat ġie mixli li abbuża minn oħtu u ħuħ minn ġenituri differenti fir-residenza tagħhom fil-Qala. Fil-qorti ġie spjegat li l-vittmi kellhom 10 snin u 11 sena rispettivament meta allegatament seħħew il-każi fil-waqt li l-oħt bioloġika tiegħu kellha biss 9 snin. L-imputat kellu 13 sena meta l-allegati każi ta' stupru bdew. Ir-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrieħu talab għal ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni toġġezzjona għal din it-talba u titlob għall-ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegati vittmi. Il-Maġistrat Simon Grek laqgħet din it-talba fil-waqt li ċaħdet it-talba l ħelsien mill-arrest dan hekk kif l-allegati vittmi qatt iridu jiġdu. Wieħed mit-tlet irġiel akkużati li qatlu lil Joseph Rivas f'Diċembru li għadda qal lill-Pulizija li hu stess rema s-sikkina li ntużat fil-ġlieda. Ilje Konstantin ta' 31 sena u żewġ kuġini tiegħu ta' 35 sena u 32 sena qed iwieġbu mhux ħati għall-omiċidju li allegatament seħħ minħabba ġlieda li nqalet ma' Rivas u żewġ tieħbib tiegħu fil-5 ta' Diċembru li għadda fuq kwistjonijiet ta' prostituzzjoni. Ftit wara li seħħ il-każ Pettur kien xehed li l-vittma għala 28 daqqa ta' sikkina fi ġlieda li damet biż-żewġ minuti. Quddiem il-Maġistrat Estrid Mejgrima uffiċjal mill-iskwadra tal-omiċidi xiet li l-għada tal-omiċidju u mar f'appartament f'San Ġiljan viċin il-post fejn seħħ il-qtil flimkien ma' wieħed mill-akkużati. Fih il-pulizija sabu xi dem fil-kċina minn hemm elevaw libsa antiera griża mċabsa bid-dem u kaxxa ta' iPhone. L-uffiċjal xed ukoll Jonut spjega lill-pulizija li hu stess kien rema s-sikkina li ntużat waqt il-ġlieda. Il-każ ikompli f'Settembru. L-imħallef Neville Camilleri tal-aħħar ċans lil Xemizin Stafraċ li għandu l-vizzju ta' droga biex jirriforma ruħu billi bidel sentenza ta' ħabs effettiva għal waħda sospiża biex ikun jista' jibqa' jattendi programm ta' riabilitazzjoni. Dan wara li konsidra rapport soċjali li sar u ħass li għandu jingħata l-aħħar ċans biex ikompli fi triq tajba li jidher li qabad. Stafraċ kien tpoġġa taħt ordni ta' probation fl-2016 iżda kien ġie rapportat li mhux jirrispetta il-kondizzjonijiet aktar minn darba. Għal dan il-qorti sentenzjatu 16 xahar ħabs effettivi. L-imħallef Camilleri li presjeda l-appell tiegħu sema lill-uffiċjal tal-probation jispjega kemm severa l-problema ta' droga li għandu l-akkużat u qal minn meta ħareġ minn ħabs f'April ta' sena l-oħra dejjem attenda sessjonijiet u kienet jipprova b'mod ġenwin jindirizza l-isfidi. Fid-dawl ta' ċirkostanzi partikolari l-imħallef bidel is-sentenza ta' ħabs f'sentenza sospiża ta' 3 snin u poġġa lill-akkużat taħt ordni ta' supervizjoni.